Mill-bidu ta' din is-sena, Ir-Renal Unit fl-Isptar Mater Dei beda juża software ġdid li jqabbel u jiddetermina b'aktar preċiżjoni il-kompatibilità tal-organu qabel isir trapjant ta' kilwa. Dan is-software jirreġistra l-istorja medika tal-pazjent flimkien ma' tip ta' dem tiegħu, snin ta' dialysi u tissue typing għat-trapjant. Il-Nursing Officer ta' Ir-Renal Unit, is-Sur Paul Kalleja, spjega ma' News li b'din is-sistema id-dem tal-pazjenti fil-lista ta' stennija jintbagħat barra minn Malta biex ikun eżaminat, imbagħad id-dettalji jinħażnu fis-software il-ġdid. Fl-eventwalità li jkun hemm donatur fejn qabel kien jintbagħat id-dem tal-pazjenti kollha fuq il-lista ta' stennija, issa qed jintbagħat biss id-dem tad-donatur. Issa qegħdin nibagħtu d-dem tad-donatur biss. Da d-dem tad-donatur jiġi eżaminat fil-laboratorju mqabbel ma' dak id-dem li nkunu bagħatna aħna perjodikament. B'dan il-mod, minn barra li jitħaffef il-proċess, il-kompatibilità tal-organu qed tkun ferm aħjar. Barra il-matching tad-dem jieħu ħsieb ukoll jimmeċċja l-età, ġifieri, age match, alright, u wkoll għandu is-software ukoll janalizza kemm il-pazjent ikun ilu fil-waiting list. Ir-Renal Unit jipprovdi wkoll servizz ta' dialysi fejn fuq 34 magna jsiru medja ta' 80 ċiklu kuljum. Ċiklu li matulu il-magna tagħmel xogħol il-kilwa fejn tneħħi l-veleni u l-mażejjed li jkun akkumula fil-ġisem f'pazjent marid bil-kliwi. Huma madwar 300 il-pazjenti li jagħmlu użu regolari minn dawn il-magni li bdew jintużaw is-sena li għaddiet meta b'investiment ta' aktar minn 5 miljun euro ħadu post magni li wħud minnhom kienu ilhom jintużaw ma' 18-il sena. Is-Sur Kalleja stqar li bil-magni l-ġodda il-maġġoranza tal-pazjenti marru aħjar hekk kif iħossuhom inqas għajjanin wara li temmu trattament, primarjament għaliex dawn il-magni osservaw il-pressjoni biex ma titħallix titbaxxa. Daw il-magni huma magni ta' kwalità aħjar milli kellna qabel u jagħmlu funzjonijiet iktar. Ġifieri daw il-magni kapaċi inatfu id-dem minn ċertu toxins illi qabel bil-magni li kellna l-antiki ma stajniex nagħmluh. Lan wara dan kollu dejjem jibqa' li bis-servizzi mogħtija jitħalla impatt pożittiv fuq ħajja il-pazjent filwaqt li min jirċievi trapjant ikun jista' jgħix fit-tul għas-sodisfazzjon ta' dawk kollha involuti.